Bħalissa il-Knisja f'Malta u dik madwar id-dinja tinsab f'mixja biex tisma' id-diversi esperjenzi u idejat tan-nies sabiex tirrifletti u tifhem kif tista' tkompli twassal il-ferħ tal-Evanġelu illum. Din il-mixja flimkien fil-Knisja tissejjaħ Sinodu. Il-Papa Franċisku qed jistidinna il-koll biex nieħdu sehem f'dan il-proċess biex tissaħħaħ l-għaqda, il-parteċipazzjoni u s-sens ta' missjoni fil-Knisja. Int tista' tagħti s-sem tiegħek f'dan id-dialogu billi żżur knisja.mt/synodu jew billi tibgħat email fuq synodu@maltadiocese.org. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla l-Missieru l-Għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Jiena Fadi Daniel, propju f'dil-ġimgħa nagħlaq ukoll 23 sena milli ġejt ordinat saċerdot, għalhekk nitlobkom titolbu għalija wkoll, però wkoll mhux biss imma għal dawk kollha li matul dan iż-żmien niċċelebraw l-anniversarji tagħna. Bħalissa qiegħed żmien daqsxejn sabbatiku, jekk ilba min rid fil-ġimgħat li ġejjin u mbagħad se nibda nagħti s-servizz tiegħi fil-parroċċa taż-Żurrieq. U fil-snin passati tajt is-servizz tiegħi wkoll fil-parroċċa ta' Ħażebbuġ. Nagħtu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni tagħna dalgħodu billi aħna lkoll nidħlu fil-preżenza tal-Alla u b'sinċerità narfu li aħna bnedmin dgħajfa u neħtieġu l-ħniena u l-maħfra ta' Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emil u bil-ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi, għalhekk nitlob l-Imqadsa Marija dejjem Verġni lill-Anġlu l-Qaddisin kollha lilkom ħuti biex jitolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Jħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla inti tajtna l-grazzja tal-adozzjoni u għamiltna u li tiddawl. Għamel għat-tiżjed ma jaħkmuna id-dlamijiet tal-ħażen imma nibqgħu dejjem imdawla bid-dija tal-verità tiegħek. U dan itolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Amos. F'dak iż-żmien Amasija, il-qassis ta' Betel, bat jgħid lil Ġerobam, is-sultan ta' Iżrael. Amos għamel konfuffa kontrik fid-dar stess ta' Iżrael. Il-pajjiż ma jiflaħx iżjed għal kull ma qiegħed jgħid. Għax hekk qal Amos, Ġerobam imut bis-sejf u Iżrael ikun ittrufnat minn artu. Amasija qal lil Amos, mur, bniedem veġġenti, itlaq l-art ta' Ġuda, u ħobb zokkulu hemm, u ħabbar hemm. U tkomplix iżjed ħabbar ġo Betel, għaliex Betel santwarju tas-Sultan, it-tempju tas-Saltna. Wieġeb imbagħad Amos u qal lil Amasija, jien m'iniex profeta, lanqas bin profeta, jiena bisraj u nisbor il-ġummajs. Iżda l-mulej qabadni minn wara l-merħla u l-mulej qalli, mur ħabbar lill-poplu tiegħi Iżrael. U issa,
Isma' xi jgħid il-mulej, inti tgħidli, tħabbarx kontra Iżrael, tbassarx kontra id-dar ta' Eżak. Mela dan jgħid il-mulej, martek qatt tintelaq għaż-żina fil-belt u liedek subinu bniet imutu bis-sejf u wartek tinqasam fuq smam. Inti tmut fart imniġsam u Iżrael ikun żgur it-turufnat minn artu. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħar lill-Alla. Ngħidu flimkien il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti l-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej sewwa u tgħallem lil min ma jafx. Flimkien il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb, il-kmandament tal-mulej safi u jdawwa l-għajnejn. Flimkien il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox. Il-biża tal-mulej sinċir u jibqa' għal dejjem. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox. Flimkien il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox. Eżes mid-deb l-aktar fin, oħla mill-lasel u mill-qtar tax-xhieda. Flimkien il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu u fdalna il-ministeru ta' din il-ħbiberija. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu tala f'dajsa qasam il-baħar u baqa' sejjer fil-belt tiegħu. Ħadulu qudiemu wieħed mifluċ mixħut fuq friexi. Kif ra l-fidi tagħhom, Ġesu qal il-mifluċ għamel qalb ibni, nubietek maħfura. Xi ħud mill-kittieba bdew jgħidu fihom infushom dan qiegħed jidgħajjeq. Ġesu għaraf x'kienu qegħdin jaħsbu u qalilhom imma għaliex qegħdin taħsbu ħażin f'qalbkom għax x'inhu leħfef tgħid nubietek maħfura jew tgħid qum u imxi. Mela biex tkunu tafu li bin il-bniedem għandu s-seta jaħfer id-nubiet fuq l-art qal il-mifluċ qum aqbad il-frix u mur lejn darek. Dak qam u telaq lejn daru. In-nies meta raw dan beżaw u qabdu jfaħru lill-Alla li ta' seta bħal din lill-bnedmin. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Dan il-Vanġelu laqtuni żewġ frażijiet osra, però sinifikattivi ħafna. L-frażi li jidinna l-Evanġelista San Mattew jara l-Ġesu jisu meta ra il-fidi tagħhom. Meta ra il-fidi tagħhom għandna immaġni sabiħa ta' raġel li ġie mfejja, li ġie salvat grazzi tal-fidi ta' sħabu. Mhux tal-fidi tiegħu, imma tal-fidi ta' sħabu. Hekk kieku ma kienx għal sħabu, kieku ma kienx ikun fil-preżenza ta' Ġesu. Da seta kien forsi għamelu kif ġi deskritt bħala wieħed mifluċ, ġifieri forsi u kien qiegħed mixħud fuq frix, forsi kien rassenjat, kien qalbu maqtuwa li joħroġ minn dik is-sitwazzjoni, kien kważi paralizzat fiżikament, spiritwalment, imma grazzi għal fidi ta' dawn sħabu wasluh fil-preżenza ta' Ġesu. Hekk din naħseb għandna nirriflettu ħafna dwarha għax huwa d-dover tagħna lkoll ta' kull nisrani
li aħna wkoll ngħinu n-nies jersqu fil-preżenza ta' Ġesu. Infatti, naraw il-qawwa wkoll anke tat-talb ta' l-interċessjoni. Talb tal-interċessjoni fejn aħna wkoll nitolbu għal dak li jkun. Però mhux biss. Hekk anke jekk nafu l-b'xi ħadd li forsi għal xi raġuni jew oħra inqata' mill-Knisja, għal xi raġuni jew oħra m'għadux jemmen, jew abbanduna totalment il-fidi fil-mixja tal-fidi tiegħu. U aħna wkoll forsi bħala ġenituri, bħala wkoll forsi ħutna, jew forsi wkoll xi ħadd qrib tagħna ninkwetaw bir-raġun kollu. Imma d-dover tagħna f'dan il-każ huwa li nagħmlu l-parti tagħna b'kelma. Mingħajr ma ndejqu dak li jkun nistgħu ngħiduha, però wkoll anke nirresquhom ukoll anke quddiem il-mulej anke fit-talb tagħna. U għalhekk naħseb it-talb tal-interċessjoni huwa talb li għandna wkoll kien ħadnuh ngħixuh fil-ħajja tagħna. Kif Ġesu ra l-fidi tagħhom kelmu lil dak il-raġel u fejqu. Jalla wkoll il-mulej ukoll ilna jara l-fidi tagħna kull darba li aħna nresqu lil xi ħadd f'riġlejh biex hu wkoll jagħmel mirakli għandu bżonn. Tieni riflessjoni idur fuq dan ir-raġel li jgħidlu għamil qalb ibni, dnubietek maħfura. Naraw mbagħad ir-reazzjoni ta' dawk li semgħuh dan qiegħed jidaj għax Alla biss jaħfer id-dnubiet. Hekk pereżempju meta Ġesu jfejjaq, ma jfejjaqx sempliċement bħala tabib, meta anke jgħallem ma jgħallimx bħala katekist u għalliem. Imma meta jfejjaq Ġesu jgħallem hemm sinjal ieħor wara dan kollu. Hemm sinjal iktar ċar, ikbar minn dan kollu. U s-sinjal huwa proprju li ifejjaq il-ruħ tal-bniedem. Infatti, u qiegħed biex jaħfer id-dnubiet. Jekk niġbru l-missjoni ta' Ġesu, proprju nistgħu niġbruha f'dan il-kliem li rikkonċilja d-dinja fih innifsu f'isem Alla. Il-missjoni ta' Ġesu kien proprju biex iġib ir-rikonċiljazzjoni mill-ġdid, jirrikrea mill-ġdid id-dinja. U aħna wkoll qed niġu mistiedna l-unet biex inħossuna viċin ta' Alla wkoll għax nafu li Alla lilna jħobbna u jaħfrilna. Fatti tajb anke dal-kliem li smajna lil dan ir-raġel qed jgħid lil dan ir-raġel nista' anke jgħidu lilna. Għamel qalb ibni, dnubietek maħfura. Kull darba aħna wkoll nersu lejn is-sagrament tal-qrar, saċerdot ukoll f'isem Alla u f'isem il-Knisja. Hekk jgħidilna ftit kliem differenti, l-istess kliem, għamel qalb ibni, dnubietek maħfura. Jew nisimgħu din il-ħaġa. Propju aħna wkoll ġejna salvati mill-mulej. Il-mulej qed jistidilna biex nidħlu fid-dar tiegħu, bit miftuħa, qalbira bħal iben li jħossu komdu f'daru. Jella aħna wkoll nħossuna komdi fid-dar tal-missier. Nħossuna komdi għax inħossu wkoll l-imħabba tal-Alla fil-ħajja tagħna. Għalhekk nagħlqu hawnhekk biex billi wkoll din il-frażi sabiħa li qal il dan ir-raġel għamel qalb ibni, għamel qalb binti, dnubietek maħfura. Nisimgħu smiss fil-ħajja tagħna u naċċettaw fil-ħajja tagħna. Noħsuna verament maħbubin minn Alla. Fil-waqt li wkoll aħna wkoll nieħdu ħsieb lill-oħrajn billi aħna wkoll ninterċedu, nitolbu għal ħadd ieħor għax Ġesu meta jara l-fidi tagħna jagħmel affarijiet kbar. Il-missier li jissagrifika lill-ibnu fuq is-salib għal maħfra ta' dnubiet jilqa' t-talb tal-poplu tiegħu nitolbu għalhekk u ngħidu isma' mulej it-talba tagħna. Isma' mulej it-talba tagħna. Nitolbu biex il-Knisja li twildet mill-kustat ta' Kristu msallab tgħix fid-dinja x-xandar u tagħti xhieda tal-Evanġelju tar-rikonċiljazzjoni. Nitolbu. Isma' mulej it-talba tagħna. Nitolbu biex kull ċittadin imdawwal mill-Ispirtu Santu jsir profeta bil-kliem u bl-emil. Nitolbu. Isma' mulej it-talba tagħna. Nitolbu biex il-komunitajiet tagħna jkunu spazji ta' maħfra fejn kulħadd iħossu maħbub u milqawh. Nitolbu. Isma' mulej it-talba tagħna. Nitolbu l-Ewkaristija l-akbar sinjal ta' maħfra tkun ir-ratta ħajr tagħna lill-Alla għall-imħabba tiegħu lejn il-bnedmin. Nitolbu. Isma' mulej it-talba tagħna. Hekk fiskiet nistgħu nresqu t-talbit tagħna u mod speċjali wkoll nistgħu nresqu talba ta' interċessjoni għal xi ħadd partikolari li nafu aħna li jeħtieġ it-talb tagħna. Mulej Alla tagħna,
li fis-sagrifiċċju ta' Iżak u rejtna minn qabel il-mewt ta' ebnek li fdina b'demmu il-qattalb ta' poplu tiegħek imġedded b'imħabtek u malli jkun kapaċi jxandar id-dinja il-ħniena bla qis tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Amen. It-tolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. U wara inti jogħġbok tħaddem is-sagramenti tiegħek biex jagħtuna l-frott tagħhom. Għamel li s-servizz tagħna jkun jixraq lis-sagrifiċċju li sejrin nofrulek bi Kristu Sidna. Amen. Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nirfgħuhom lejn il-mulej. Nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa b'xieraq. Sew xieraq tassew mulej Missier Qadis tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu b'tama sieħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qadisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda Qadis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smawiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smawiet. Qadis tassew int mulej, tilajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ħibati ħal-ħobs, radlek il-ħajr birek qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku korwa l-ikla, ħal-kalċ minn bit talab, radlek il-ħajr, taħli d-disċipli tiegħu u qal ħudu biex xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li xeret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. U lek aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nafulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nirringrazzjaw għax għoġbok tlaqana quddiemek biex naqdukom iċ-ċokontana nitolbu l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqgħa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek
fid-dawl tas-sebħ tiegħek. U ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna l-koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġin Imqaddsa Ummalla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Martri u l-qaddisin kollha. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Ingħata lilek Alla missier tista' kollox flimkien mal-Spiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Se flimkien intendu it-talba li għallimna Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismawiet jitqaddas ismek, tiġi saltnatek, ikun trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la tħallinix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna, nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja U li Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għatija slim u laqda li jent trid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek Jew ukoll. bil-qalb nagħtu il-paċi lil xulxin. Sen flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jisbew lilna se nitqarbu bihom għall-ħajja ta' dejjem. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. U li Ġesu Kristu bina l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. Nal-ġisem u d-dem qaddis tiegħek ħlisni meħtieġa kollha minn kull ħażen. Żomni dejjem fidili lejn il-kmandament tiegħek tħallin qatt minn firet minnek. Li Ġesu Kristu nitolbuk li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Dan huwa Ġesu, dan huwa il-ħaruf ta' Alla. Dan hu dak ukoll illum qed jgħidilna għamel il-qalb ibni. Nubietek maħfura. Jindaw kollha mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Gloria l-Missier u l-Liben u l-Spiritu Santu, kif kien bidu, issaw dejjem, għal-dejjem ta' dejjem. Amen. Mulej kemm jiena obbligat lejk, grazzi, Sinjuralla, u għaffirli, Sinjuralla. Nitolbu. Tolbuk mulej li nieħdu r-ruħ bil-vitzma qaddisa li offrejnilek u li bija tqarbinna ħalli ninaqdu miegħek għal dejjem fl-imħabba u nagħmlu frott li qatt ma jintemm bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Birku l-mulej. Irroddu ħar lil-Alla. Wasanna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. Min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta jista' jċempel fuq 25699100 jew jordnah online fuq store.newsbook.com.mt. Grazzi u nsalmilkom. u idejat tan-nies sabiex tirrifletti u tifhem kif tista' tkompli twassal il-ferħ tal-Evanġelu illum. Din il-mixja flimkien fil-Knisja tissejjaħ Sinodu. Il-Papa Franċisku qed jistidinna il-koll biex nieħdu sehem f'dan il-proċess biex tissaħħaħ l-għaqda, il-parteċipazzjoni u s-sens ta' missjoni fil-Knisja. Int tista' tagħti s-sem tiegħek f'dan id-dialogu billi żżur knisja.mt/sinodu jew billi tibgħat email fuq sinodu@maltadiocese.org. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talbtana ħlesejna u qafmana, glora l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien bidu, issaw dejjem, għal-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma' talbtana Ġesu li twilet għalina u li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħek frinna nubitna, ħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erħ kollha biex minn dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Konsidraw li kontiplaw fl-ewwel misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfir minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma tal-btan Ġesu twilet għalina li tkun bnidem bħalna. U Ġesu tija għafrinna dubitna, ħlisna minn nar tal-infern. Uġġena l-ruħ kollha speċjal minn dawk l tal-bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidraw kondiplaw fit-tieni misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikul tritint kif is-sema ikda fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, għafirna d-dubitna bħalma naħfir minuħat jalina, u la daħanix fi tiġrib iżdaħlisna mid-denja. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma tal-btana Ġesu li twiet għalina u li tkun bnidem bħalna. U Ġesu tija għafrinna d-nubitna, eħlisna minn nar tal-infern u l-ġena l-ruħ kollha speċjal minn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidraw kontemplaw fit-tielet misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna Alla u sejjaħ għall-indima. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikul tritint kif is-sema ikda fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, għafirna d-dubitna bħalma naħfir minuħat jalina, u la daħanix fi tiġrib iżdaħlisna mid-denja. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik isma' t-talb tagħna Ġesu li twirtalina u li tkun bnidem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubitna, aħlisna minn nar tal-infern u l-ġenel u kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw fir-raba' misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnata kif kull tritent kif is-sema ekda fl-art. Ħobza ta' kuljum matina llum, aħfirna d-dubitna bħalma naħfru l-benuħa tiegħalina u la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slem għalik, Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik, Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik, Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik, Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik, Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik, Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik, Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik, Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik, Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik, Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik, Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik isma' t-talb tagħna Ġesu li twirtalina u li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubitna, ħlisna minn nar tal-infern u l-ġenel u kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames u l-aħħar misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-Għid. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnata kif kull tritent kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfirna d-dubitna bħalma naħfru l-menuħa tiegħalina u la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slem għalik, Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik, Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik, Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik, Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik, Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik, Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik, Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimberk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti jomna għalik jisma tal-btana, Ġesu li twietalina li tkun bnidem bħalna. Ġustija jaffrinna nubitna, ħlisna minn nar tal-infern u l-ġena l-riħ kollha, speċjalment l-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Salve Reġina. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana. Slim għalik li l-ekinejtu għalli xaħna turfnati u li teva. Ilek li tniedu aħna nibku nonfu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejjamela avukata tagħna dawwallejna dawk lajnejt tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turfnament li Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Tolbu għall-intenzjoni tal-Papa, għall-dossija tiegħu u għall-Knisja. Missirna li inti fis-smewiet tqaddes ismek, tiġi saltnata kif kull tritint kif is-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrina ndubietna bħalma nafru l-minuħa tiegħalina u la daħalni fit-tiġrib iżda l-isna minn kull denja. Amen. Slim għalik, Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. L-rwieħ tal-Purgatorju għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu ilqa it-talb tagħna. Kristu ilqa t-talb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddisa Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Spiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Ravorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Al-katarrab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-mitimbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-immigranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktina. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja. Aħfrinna li tolbu Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja. Ismana li tolbu Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Tlab għalina qaddisa Umm Alla biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa
ungawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Namlu talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik, ħarries tal-Feddej, warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-Ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlana l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falson, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddissin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla. Nitolbu. U wara li f'dan is-sagrament tal-Aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierka l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierka l-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbierek San Giuseppe Arust Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-Anġli l-qaddissin kollha tiegħu.